X'taħsbu? Oġbukom? Dawn il-5 riċetti fihom ħafna ingredjenti tajbin għas-saħħa u vera koloriti hux. Barra minn hekk tistgħu tagħmluhom fi ftit ħin meta jaqbadkom il-ġuħ jew l-għaġġ. Mela issa ppruvawhom u jekk tridu ibagħtu ritratt tagħkom bl-snack jew smoothie lil Fonsu l-Fenek. L-email tiegħu huwa fonsulfenek@gmail.com. Żgur jieħu gost jirċievi minn għandkom. Saħħa tfal!